Ta' kull ġimgħa, medja ta' 6 persuni ġodda qed ifittxu l-għajnuna minn Dar Gubbio f'Santa Venera minħabba d-dipendenza tagħhom fuq id-drogi. Dan ġie żvelat mit-tabib Moses Camilleri f'intervista ma' One News. Wara li l-Parlament approva mill-istadju tat-tielet qari l-abbozz ta' liġi li ser ikopri bosta drogi ġodda u jagħmilhom illegali. Ma' One News, it-tabib Camilleri semma kif dawn it-tip ta' sustanzi huma użati minn persuni li ma jkunux dipendenti fuq id-droga eroina, imma sempliċiment biex jieħdu pjaċir. Għaliex ħafna drabi dawn is-sustanzi wieħed ma jkunx qed jużhom għax sar dipendenti fuqhom, imma għaliex qiegħed f'sitwazzjoni fejn irid jieħu pjaċir, dik li ngħidu recreational drug use, u jaf li sustanza bħal din ħa tagħti ċertu positive reinforcement, ċertu pjaċir dak il-ħin malajr u allura isir użu f'dawn iċ-ċirkostanzi. It-tabib Camilleri qal li din il-liġi l-ġdida ser issaħħaħ il-pulizija biex jieħdu l-passi kontra l-kriminali li jimportaw drogi sintetiċi u li qed iħallu effetti koroħ fuq il-ġisem u l-moħħ ta' dawk li jikkonsmawhom. Ġi bħal din sa tejn għaliex hija immirata milli aktar tindirizza sustanza waħda partikolari, b'isem partikolari, imma tindirizza klassi sħiħa ta' sustanzi. Allura l-idea hija illi jista' jkun anke sustanzi illi għad tridu joħorġu fil-futur u mhumiex available bħalissa. Hemm ċans tajjeb illi din il-liġi ħad tkun tikkaverja dawk is-sustanzi. It-tabib indika kif l-aktar droga sintetika komuni hija synthetic cannabinoid, sustanza li jista' jkollha effetti qar mill-ħaxixa tradizzjonali. Anke minħabba l-fatt illi ħafna drabi dawn huma sustanzi illi l-effetti tagħhom anke għalina li jenna naħdmu f'dan il-qasam huma effetti u side effects relattivament ġodda. U anke li m'għandniex mediċini biex nikkurawhom. Tant huma ġodda u tant qed iħallu ċertu side effects illi s-soltu ma konniex narawhom illi xkultant anke lilna iħawdu u nkunu nqaf diffikultà kif ħanimmaneġjaw il-problema li jippreżenta biha pazjent partikolari. Dawk il-persuni li huma dipendenti fuq dawn it-tip ta' sustanzi jistgħu jirrikorru għall-għajnuna f'Dar Gubbio li toffri servizzi mediċinali u psikoloġiċi għal dawn in-nies. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.